Għas-sena d-dieħla Jobs Plus reġgħet għandha numru ta' miri maħsuba biex ikomplu jsaħħu l-opportunitajiet fis-suq tax-xogħol filwaqt li jkollhom direzzjoni aħjar dawk li qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol għall-ewwel darba jew ikunu qed ifittxu impjieg. Waqt il-laqgħa ġenerali annwali ta' Jobs Plus kien spjegat kif se tkompli tingħata spinta r-riċerka fejn se jitħejja studju bil-possibilità li jkun żviluppat mekkaniżmu ta' tbassir tax-xogħol b'hekk ikunu evitati nuqqas ta' ħiliet fis-suq lokali. Se jkun ippubblikat ukoll Occupational Handbook li jgwida aħjar lill-istudenti fl-għażla tal-karriera tagħhom. Proġett ieħor li fi kliem iċ-chairman ta' Jobs Plus se jagħmel id-differenza. Huwa l-ħsieb tagħna li pereżempju nippubblikaw ktejjeb fejn fih ħankunu qegħdin nagħtu deskrizzjoni ta' fejn huma dawk il-jobs li ħajkomplu jikbru fl-ekonomija tagħna. Biex bekk l-istudenti Maltin u għawċin meta jkunu qegħdin jitħarġu jew ossija jkunu ħajibdew l-università jew l-eonkast ikunu jafu fejn ħajkunu dawk l-opportunitajiet fl-ekonomija tagħna. Il-handbook se jinkludi informazzjoni dwar in-natura l-kundizzjonijiet tax-xogħol, it-taħriġ u l-edukazzjoni, kif ukoll il-kundizzjonijiet tax-xogħol fis-settur. Intant fil-laqgħa ġenerali ma naqsitx ir-referenza lejn il-fatt li fis-sena 2016 kienet waħda ferm pożittiva, speċjalment meta wieħed iħares lejn in-numri rekord ta' nies jaħdmu u l-inqas ammont ta' nies jirreġistraw. Dan ma sarx b'kombinazzjoni, iżda b'impenn sħiħ bejn il-Gvern u l-stakeholders kollha responsabbli mill-qasam tax-xogħol b'inizjattivi ġodda bħal garanzija għaż-żgħażagħ, l-integrazzjoni fost persuni b'diżabilità u ch-child care b'xejn jilagħbu r-rwol kruċjali.